Senjura, tiqom lodwa tajmer għakom live fil-nġewa l-studio sta' Net Television, kifu kol li kunu għati samawna fuq Net FM għal-programma għal-eżemija Julien Borge, sabiex n-analizzaw dak li għanna fil-gazzetti l-lum 18. Ta' frar, numru ta' stajer muxħazin l-lum varjati fuq n-naħta għoddim tal-gazzetti, u mija sabiex n dawn l-stajer għandimija id deputat u kandidat għall elezziet tal parlament Ewropew, David Aġus, ħabib ta'na u kol, kifu il-ħabib ta'na Keril. Zara li huwa kandidat ġdid ġewwa lokalità ta' Virza Akmana Keril. Bonġu Juli. Bonġu David, il-ġurnata tajba. Il-ħidma tkompli David. Naguralo, kandidat ġdid. Esperjenza ġdida. Esperjenza ġdida fuq it-television, esperjenza ġdida fuq Birza ħafna esperjenzi ġodda. Imma l-familja tiegħu mhix ġdida partit Nazzjonalista. Ekku. Qalbu tħabbat lejn il partit mhux familja tiegħu. Mhux qalbu biss, taw ħajithom. Ġifieri. Missierek Forse ftit jaffuħi, ma naħseb inkunet non osjek ma najdiġ ġuljen. Papatijek, l-lum u għaw koll il-president tal-APAN, tal-Parid Nazjonista, għamil zmin twil pala il-persuna responsabli mil-ġurnal il-Nazjon, ġożana. Għal-għura minna u uh, permettili, nafli xikut ħatħad uh, li fej għattamma, għandek missier li għandek biex kun gburi bih, mux biex għalix għad fil-kwit kitab u ħadem imma xwa raġel li verament dan il-pajis, si kultant li ċertunis maħna prezzawam, ximma si ma sirek u għu min minn dawk li uġġilda dan il-pajis, u permetti li najt li xkonti uh, t il feraħ u nasumi li jinti u l-familja tijek ovjament xrobtu, Min dak li papati għak ta' U għadna li xorbu, ħafna formazzjoni u ħafna kidba li Ser nitkelmu fuq issues relatati ma' l-Unjoni Ewropea, ser nitkelmu fuq issues nazjonali, ma' u kol fu issues lokali, ktar ta' nitkelmu fu Birzebuġa, kjeri importanti li nitkelmu għalfejn Birzebuġa għandu bżonnu kol kandidati tal-partijt. Nazjonalista, ejja natu ħarsa lejn il-facċati tal-ġurnal għabel nibdew id-diskussjoni nibdew bil-ġurnal. Il-moment fuq uddim ritrat ta' Robert Abela jikdeb u jahbi għawnek dan l-artiklu ta' ġo mikallef jitkellem fuq il-propieta ta' Roberta Bela u l maratija u Lidja ġewa il xewkija u dex Roberta Bela jenqabat jikdeb dwar il-propieta fil-xewkija meta japrova meta jiprova jitkellem dwar di l u għetrit jifem u kol skont il-ġurnal il-moment li fil-dikjarazzjoni tal-2023 tal-assi ta' Roberta Bela maġit imnizla msemmija imkien din l-art, għanzi l-assi tijaw jirriflettu dawk l-istessa s-sir kienu mnizlin fil-sena 2022. Bix t-kompli like, minnek għam investiment f-din l-propieta ta' 180,000 imma din il differenza ta' 180,000 ma' maġi t-tider imkien fil-assi bejn s-sena 2022 u dik ta' 23. U għallura, minn fejn ġew dawn il flus u għallura xkienet u koll il direzzjoni taħħom. Serin komplu netkelmu fuq il-ġurnal il-moment. Il-ġurnal il-gazzetta The Sunday Times of Malta, zewċ stejjer, principali fuq unnaħa taħuddim, xkem links tu consultancy firm fuel corruption concerns. Għonek għal dar boħra, mux fil-gazzetta uh, Malta tu deċer kemm fuq kamu fuq il-korruzzjoni, għal kumpanija sigrieta, li ja marbuta ma' kit xkembri in-atat kontrati direct orders, xoja 10 direct orders li laqqu l-400.000 euro li l li ju maqrib kit xkembri mill-ministru Konrad Mitzi. Il-kumpanija impaqt fejn marru dawn il-fluss l-400.000 infetħet f-meju tal-2014, allura nistaw kon nirrelata relataw ftit id-data 2013, l-elezzjoni u s-sen 2014. wara li nataw dawn il-flus l-kumpanija impaqt fis sena matul is snin ta' Konrad mitzi bħala ministru din il-kumpanija impaqt ditta d numru ta' pagamenti l-diversi Fosthom Fostom zewġ kumpanija principali, wahda minnum, ija Casco Engineering li għandu shares minna Keith Xkembri u kumpanija uħra li jata Keith Xkembri u l-maratijaw 3D 3D design li għawnek u koll kembri u l-marati għu ma l-owners ta' din l-kumpanija Tricity, Tricity Designs. Kien jam numru ta' pagamenti mot konsistenti ta' jidinna l-gazzetta, nikwota mil l-gazzetta pagamenti u jħet wara li jħor ta' 20,000, 5,000, 10,000, 5,000, 30,000, 10,000, 10,000, u pagamenti jħor 10,000 kolla figuri rounded, 10,000 għadrit u fuq zmin ta' periodu fit-tulu. Allura, u jħet tisaqsi f'dan l-artiklu minn Jacob Borch fu minn fejn ġew dawn il-flus u għal kienu verament intenzjonati. Ekku, ser nitkelmu, ser nitkelmu fuq ma xija xolqa ġiksu wahda. Fil-gazzetta The Sunday Times of Malta fuq unnaħata u ddim impossible for Maltese farmer to meet demands, importers. Din il-ġima u għanka fil-ġumat li għaddew nafu li kienaw il ittini protesta tal bdewa ġewa l-pajistana imma f'din il-gazzetta fis sunday Times of Malta artiklu ta' James Cummings jitkelmu l-importaturi sammin min jimporta il-prodotti minn barra minn Malta u għet jitkellem dak li jitolbu il bdiwa Maltin u possibli li jseħ. Ovvjament, ser nitkellmu għax din hija suġġett pjuttost interessanti għalix jaffettwa l-kull wieħed u waħda minna li qed naraw dan, dan il-programm għalix jirrifletti dak li kelli aħna fuq il-mejda ta' kuljum. U għallura, un'ekket jitkelmu kif l-importatori, ovvijament, et jajdu kif numru, per eżempju, ta' ristoranti mu mux interessati fil-prodott lokali, kxet jajt l artiklu u anka kruz-liners li jridu l-import taħħom, li kell taħħom jitlaf u l-vapur, jridu prodott li ġej minn barra minn Malta u kol. Diskussjoni interesanti. Di Malta, today, zewċ artikli, u artiklu minn non Group Companies, identified in Italian vet carousel fraud scheme. Zewċ kompanijie ta' falzon, grupp edin u kolm tal u d orti tal-jana fuq involviment ta' xom ta' frodi fejn u relatat. mal imma importanti, ħafna interessanti ħafna fuq il-Molta Today, servej iħor. il-Molta Today spesta mnun il-Molta Surveys biex inkunu nistaw niddiskutu u nifmu dak li fil-pajis ta' għana. fil jitkellem fuq kif u ħossu fil-pajis ta' 60.5-60.5% 60 jajdu l-Pajistana sejjer fil-direzzjoni il-ħazina. Emmu kol punt interessanti fuq xetinkwetom il-residenti maltin fil-Pajistana primarjament l-olli tal-ħajja il-korruzzjoni u, il il -il -il tal il u anka l-baranin li jiġu fil-Pajistana l-mod kif il-regolati, imman batan deku kol xetinkwetom fuq level l-issue principali fuq livell europeja il gwerer li qed jiġri fl-Ukranja u anka ġewwa Gaza. Il-gazzetta di Malta Independent żewġ artikli b'suġġett separat l ewwel wieħed relatat ma dak li qal il-perjol tal-Kalmeritani allowing priests to marry might attract more vocations sabiex wieħed ikun jista' jdaħħal aktar assisini jew patrijiet ġodda ġewwa il, il, il pajistana dan ġej ukoll minn dak li qal l arċisqof of Charles Xikluna aktar kmieni matur. Dan ix fejn qal li wieħed għandu jibda jikkunsidra li jkollok li huma miż-żewġin li jażlu wkoll jitlu fil-vokazzjoni ta' assis. Fil-Malta Independent fl-artiklu ta' taħt qed naraw intervista ta' Sabrina Zammit ma' Cyrus Engerer bit-titlu Under Muscat Critical Thinking was encouraged għandera bella it toned down. Għana kħet jitkellem sajru Senġer, jimfetax kompletament fil-ħsibijiet tija u fejnet jajt li illum il-ġurnata emnis esponenti ġew għal partit laburista li għandhom il-biza li jitkellmu. Ovvijament sajru Senġer nafu li għadu maħax pozizjoni jekk seri jirġaj kun kandidat fis il partit laburista l-elezzjoniet tal-Parlament Ewropew jew le. Laħar zewġ gazzetti, il-gazzetta illum Bittitlu prinċipali, Abela u Grek jipjana u t inkontru l-Prim-Ministru Jħares lejn Elena Dalli, il-laq bejn l-Prim-Ministru Robert Abela u l-Kap tal-Oppozizjoni Bernard Grek kienet laqa tajba u kordja li skont kellim u li tal partit laburista etnikwota mil-gazzet tal-lum. Il-Prim-Ministru jidel li jete Jħares u jettin l li ta' Elena Dalli, imma ovjament serjerġa jikunem laqa oħra bejn il-Prim-Ministru Robert Abela u Dr. Grek bħala Kap tal-Oppozizjoni il-torċa, il-titlu prinċipali, il-kualita titkun tkun prezenti f'dak kollu li namlu l-Ministru ta' Turizmu Clayton Bartolo. Għatni ħafna dan il-titlu għaliex, naħseb jena l-gvern għandu jitallem ħafna minn dak l-għallinna Clayton Bartolo li l-kualita titkun prezenti f'dak kollu li namlu fil pajistana Naħseb il-gvern u Roberta Bell għandu ħafna xie jitallem minn dan il-titlu. Numru David Ukeril, numru ta' artikli fil-gazzetti ta'na l-lum numru ta' sfidi u issues li għanna nixtiq nitkellem fu il-survey tal-Molta Today għalix David. Il-Molta Today ġinna numru ta' surveys minn zmin għal-zmin il-survey principali ta' din id-darba huwa kifet uħossu għom il-poplu malti għawċi. U għallur għanna 60% għet jgħidu li mixin fil-direzzjoni l-ħazina imma jem numru ta' topics, numru ta' affarijiet li qed jinkwetaw lin nisem barra. Iva, u naħseb jekk taqbad ftit dan is-survey tħoss dak li naħna meta nkunu qegħdin induru mill-melleħa siġġiwi ħadd mosta kull fejn kunu. Tħoss dan il-feeling ta' nies. Issa jekk taqbad għax dan is-survey għandek xi ħossu l u xi ħossu n-Nazzjonalisti Em, anka f-concerns tal-Unjoni Ewropea, f-concerns lokali, unbat għandek direzzjoni ġenerali anki tal-pajiz. -tal Ma, meta tarra l prattikament pratikament, ettefem li kem jek tkun nazjonalist, kem jek tkun laburist, kem jek mandekx politika, emmer b'ar li il-poplu malti jete hossom. U dawn stannu għduħom. Il-gwerer, san itkelmu dwarom, għandek il-korruzzjoni, l oli tal-ħajja, il-traffiku u il l-baranin f'Malta. U għaw fejn għedin naraw ċirkus. U dan kollu juri li 60% dan jisat jaddu nasajnin fil-direzzjoni il ħazina li l-Labor Party għed jajdu l isma, ilek 11 san jissa fil-gvern. Bat direzzjoni ħazina, irranġa id-direzzjoni ta' fej sejjer dan il-pajis. U għallura jissa nibda nifemjen li ma tenti kollok. Wahda mill-iktar diffikultajiet, isa ġen l-elezzjoni tal-Europa, ġen l-elezzjoni tal-Konsilli Lokali. Meta n-nistet t-saqsu, l-ikbar koncerti għu għal-gwerer? Jina jibda nifem għal-fej jattakkaw l-Roberta, Metzola, jibda nifem għal-fej jattakkaw l-David Kaza, jibda nifem għal-fej nġufuddim il-Parlament bil-mikrofon u jissaqsu għuni, jek jina naqbilx l-Unjoni Ewropea għandajkolla aktar saħħa militari, u allura nibda nifem li l-Partit Laburista jimxifu għu s-service għal għalfejn najdilkom. Meta mbaħt il-Parti Laburista jrit dawwar il-ruħata kif jaqbillu biex jattakka xaħat minna, jina riwa għandin it-tinsalla li għal-sibna kolla fl-imkien. U tu għan nispjegaw li l-poplu. Ejni b'dew b'dita l-gwerer. Jina senf fi program li ħajder dal-waqt. Gazina, fil-gazina, insomma, jajdullu, ħajbda jibda ġdida. jibda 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 Jekk jaqbilx l-Unjoni Ewropea perżempju, kollha armata tagħha b'saħħitha. Jien wieħed minn dawk l argumenta iva, mhux biex nattakkaw imma għad-difiża tal-poplu Malti u għawċi. Aħna l-iktar pajjiż żgħar fl-Unjoni Ewropea Jaqblinna li l-Unjoni Ewropea tkun maquda f'Armata biex jekk xi jiġi biex jattakka xi ħadd minnha inklus l-Malta, u di, issa li għanna l-gwerra għaddeja tar-Russja l-għabdu t l-Ukrajina. Dak li għet jidġri f-Gaza. jiddeċiedi li Malta zaħira mwurna Aħna jekk l-Unjoni Ewropeja jkollha armata taħħab saħħita biex tiddefendi, mux biex l-Unjoni Ewropeja t-murta t-takka no way, mux jemmet najdu, imma li aħna n-kullu diviza, iġeviri. Birzabuġa, xaħat t-murja t l il-Divorzio Parti minn Malta. Aħna kollha immorru ngħinu l-Birza Buġa. Mela l-Birza Buġa qabilla li Malta ikoll armata b'saħħeta. U meta jibdew jitfgħu dawn il-kunċetti biex jipprovaw jattakkaw, għax dawn hekk jipprovaw nisibu persuni jattakkawhom. Mhux il-kunċett u l-prinċipju, għax il-kunċett u l-prinċipju aħna nirbħuh. U allura qaw fejn importanti u nixtieq dan il-messaġġ. Li aħna il koll flimkien inkomplu nkunu maqudin flimkien. Anki dwar ix-xhur oħrajn li għanna uddimna l-lum cost of living, l-għoli tal-ħajja. Kem minna najdu bħala parti dwar l-għoli tal-ħajja? Kem minna najdu soluzzjonijiet dwar l tal-ħajja? Issa, kemm min t-slaburist, kem min t-nazjonalist, etħost l-għoli tal-ħajja ija l-ektar problema li għandek uddimnak. U kif għan solvua? Tiġaħt għajna numru ta soluzzjonijiet. jied. kif għan solvua? U l għadaw la kif jaqdu il-gwerra u l-għoli tal-ħajja? Kif jaqdu Għalli ċek ma jkollok paċu u stabilita, ħaj kollok il-problemi kif fil-fat għanna bħalissa billi. Għan nispjagħalkom Għaza Gaza il-ġlit. Tawa, so, il-vapuri jaddu miħdej Gibraltar jitlu fil-Mediterran, u bħatib sejrin biex jaddu bil-Bahar l-Aħmar. Fejna mill il-problemi. Per essi il-problemi jemme, kistajkul il-fabur javitawx. Mela, mus il mill-Mediterran, ħajtin ul-barra. Jew kalla jitħlu u jħadġaħu ġawissi, li kost u ta' xipping. Mela, il-gwerra ma tirranġax il-prezzijiet ta'na, għana għallura rridu li konna stabilità fil-prezzijiet. U għallura għalek dawnu ma kolla maqodin fl-imkien. Jekka ħna jikonna armata li tkun b Nisim ta' tajtina, nista' mwle l-Europa xa' min njie defendini għala li xaħġa. U dini l-politika li għahna irridu natu kasum batan dekaffarietu għarri li huma lokali, pero il-korruzzjoni. Il-korruzzjoni mux l-Europa. Il-korruzzjoni, il-partit laburista li terġa tmur fil-front page il-lum ta' Times, u għal darbora kombinazzjoni. unisimaw Julian, ġuljet, tas nis. David, għabel njiħu il-kommenti ta' kere l-imma. Tkellim fuq il-korruzzjoni u fil-servej jaqsam bejn dak li huwa x'qalu dawk li normalment jivvutaw il-Partit Nazzjonalista u dak li jivvutaw il-Partit Laburista. F'dawk li jivvutaw lill-Partit Nazzjonalista, l-korruzzjoni qiegħda l-iktar ħaġa li qed tinkwietom. F'dawk li jivvutaw normalment il-Partit Laburista, fl-ewwel ħamsa l-korruzzjoni ma tidherim kien. Għaliex verament jaħsbu li m'hawnx korruzzjoni jew għalix għet jahbu l-korruzzjoni. Għalix, meta David, kikun għara fin-nofs, najt jafu li korruzzjoni imma mux li iktar ħaġa importanti. Imma li ma l-ewel ħamsa ma għara għamkien, jgħan kwetanti. meta mbat fit-Times of Malta għara storja kbira bħal dik fuq naħta għoddim. Għalix, skont inti xifejt għara x U fejn ti maġun u xinu ma iħsibittijak. Jekk inti taħseb li l-partittijak jew il-partit laburista ma jgħamel xi ħażin. Allora ma tajx li korruzzjoni. Jekk inti ċitik euro fil-but, jew ċekk ta' 100 euro, solvi il-problemi. Allora ma korruzzjoni. Jekk jieġi xaħattu ta' satej, ta' barrani, ta' jitħallas, kem tħallas ġurin? 120.000. Ta' satej. Għaw min, forstom, forsi daw tal-partit laburista jew li għu għasapporta partit laburista. Li wieġbu dak il servey 120.000. Mizerjament. Kemm 6-6 snin? Kemm id-dubu biex xarawom? Jek liktar, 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 kandek pensjoni, ta' ma' nafx. 12, 13, 14.000 fil-sena. Da, 120.000 f-satej ta'ħil-Partit Laburista. Umbat, ovvjament, irridu nifmu. Li il-Partit li kun fil-Gvern jibdajajt li mux tortijaj imma wa tort taħattijħor. Kif jamel il-Partit Laburista? Araw il servey pero umbat tal-Unjoni Ewropea. un għadi il-korruption ta' dawk li juma votanti labur t-tħol 4.7%. Għalfej, għax jimprovaw li l-korruzzjoni dik l-Ewropa t ħaġa ħagġa, mux ħahna, u dan u għapuntiħu l-ridun id-diskutu ma' n-nis u n-nifemu dal-ġemat li ġejjin. minni u xini l-Unjoni Ewropea, u minni u d fl-Unjoni Ewropea, nitħal fija aktar tajf il-program. Kerel, l-analizi tijak ta' dan il-survey u xtaq tinsaqsi kum bat partikolari fuq il-Zazah. Hemma l-analizi l-ewel. Fil-fat jien fuq emmek konzena, bat fuq il-Zazah. Jekk tara il-kif n u kif irrispondew respondew etajjid differenti, tara l-liktar li u ma dizulluzi b'din il-situazzjoni li għanna f-pajiz, na u ma z-Zazah. Għawek jekk naraw bej 16 u 35 sena, 7% jaħzbu li sejrin fil-direzzjoni l-ħazina, U ditkom pl-sejra li l-ħjar li jahzbu li sejri xol u ma l-anzjani. Din naqduwa ma l-ismajna f'tiċċurilu, naħseb iktar minn senilu issa, li ħafna mizzazah taħna edin jaraw biex jitilqum il-pajis. U di taqqat ħafna maħħa. Maqluż dawk li ma jridu xivvuta u jħiħtġi l-azzjoni. U Iva, rajna l ġumal uħraf u il molta Today u kol, ħafna minn nisnimu mħiġ sejvuta u ma mizzazah. Din perikoluza ħafna l-pajis. Jekka ħna l Għasab, it-titalja ħna l-lumma nistawx ni konsidraw l-indan nfusna dik il-kategorija ta' zazax. Imma jek ħna maħni xsangunnu dawk xar xar. li fl-axħar mill-axħar, nejnu l-da' zazax biex jifmu li jem politika tajba, jem politika li t-istatajn, politika li t il-pajis, u mux forsi li l-om bis personalment, ħanibqaw b'dawni s-servejs li jgħidunna ġimma għara l oħra li zazax u ma l izilluzi bs li għanna fil-pajis li l li jitilqu minn dan il-pajis u minn għar għannix fudu f'dar pajis fraħar mill laħar. Kerel, dis situazzjoni tal-60% li għet jasbul il-pajis sejr fil-direzzjoni l-ħazina. Inti li ġeju kol mill-lokalità u għet kandidat għal kunsilli lokali hija rifless biss tal-dak li fil-pajis, jew għon kax fil-lokali ta' Dejjem għana? Dejem riflessjoni fuq dak li għet fil-lokali Ovvjament, fta' s-servejs li għuma nazjonali maħnix sensibu iċus tal-lokali ta' imma birzebuġa min fejn iġijin ħafna drabi ma niddiskutix ma n-nies l oli tal-ħajja jow il-barranin, niddiskuti li xuz lokali. Niddiskuti ħafna l-kostruzzjoni li jja wahda mill iktar li t għek u koll, għax ovvjament mur fejt mur ħeq ma parking, imma ħajibnu blokka ta' 60 appartament ġdijt, 100 appartament ġdijt, ħdejja. Issa feħan ipparkjaw dawk tisbaħħom. Taffa il-traffiku? Taffa il-traffiku, speċalment aħna birza buġa man nixħafna toroq minn fej toħroġ dejjem, dejjem toħroġ minn raħal minn l-istezze u xtoroq. Jaffet daw li imma tismaħħom baspet differenti. Il-bini u l-kostruzzjoni u l-problemi li għanna birza buġa bil-fabrika tal-ħut u daw il-problemi uħrajn. U um magbar. Ovvjament mux se f-servej bħalda, imma ta' raħjil ta' Il-mood kif u għedħossu tkun għemmek u Il-mood u għatarom li differenti. Interessanti ja, f-tiet Dawk li votaw Labour 2022. Għandek 34% 34% minnom li għet u l-ek li sejni f-direzzjoni għazina. Mux sa' najdlek tal-PNA, jemmur did not vote in 2022, għandek 76% li għet li mumiex kontenti bil-direzzjoni sejn fi għal-pajis. Dawk li mumiex se jivvu, jawet li ma jiridux jivvu jew jaw mumiex se will not vote now, għandek 73.5 li jat li se jirin fil-direzzjoni għazina. Danu x Danu messaċa li jina l Li grupp tanies mbarra li ridu ni li jekk dan il-pajis sejjer fil-direzzjoni l-ħazina il-lum, Mbżonna l-ura jixktu l-vot taħħom il-kandidati tal-Partit Nazjonalista, kem għal-elezzjoni tal-Konsil Lokali kif tal-Parlament Ewropew, biex natu emmek messaċ ċar l-Gvern li meġi f-direzzjoni ħazina u l-vot taħna f-ġunju li ġej u importanti li kun rifless anki tal mud li għan edin fija, Jekk għana l-Gvern dunajdu l-messaċ, isma, inti sejjer ħazin. Inti miex mix vi' direzzjoni tajba, inti tittirranġa tirranġa l-olita tal ħajja inti tit tirranġa situazzjoni tal barra il-lijanna f'pajza, inti tirranġa il-situazzjoni tal-traffik f'pajza, mux billi t ministru ta' u t ma' nafx kem tal-li tala, imma billi inti ta' amti soluzzjoni ċari għal-dak li xa' ma' traffik. Konstruzzjoni, semmija u kol, siħbi t-tal-minuti ilu f'brġabuġa, imma mux brġabuġa, Mux F'malta għawdex, dik, u għallu ranki il-partit nazjonalista għandu proposti ċari u konkreti u naħseb li ridu namlu u in waslu dan il kemm kem jkun lin nies differenti. U naħseb il il-lum dit-tifem. Naħseb għadam mill lixjuż l-nies dal-ġanat kellimni li u naħseb James li ko għu ġuli li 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 kħe l il-bdiwa taħna. Għara sena il-bdiwa ħarġu jiprotestaw. Mux realita, kif għalluħum tal lejber imma ħarġu jipprotestaw. U għaw fejni x-namel argument, u danu importanti li sejri li l-Unjoni Ewropea u l elezzjonijiet Aċ l-Unjoni Ewropea, ek ettajt. ġuljin minni l-Unjoni Ewropea? Għalli x dibdaw b'dawnaħsbu li aħna jisna l-Amerika, għanna president, u l-dal-president u l-partittijaw jiddeċidu. Mux ek l-Unjoni Ewropea? l-Unjoni Ewropej għanda tlet istituzzjonijiet. Għandek il-Parlament Ewropew fejn hemm rappreżentanti ta' żewġ partiti politiċi bħala parlamentari. Imma mbagħad għandek il-Kummissjoni li aħna hemm persuna minn kull pajjiż u aħna l-Lena Nadalli tirrappreżenta l-Malta bħala Kummissjoni, imbagħad għandek il-Ministri ta' kull pajjiż li jiltaqgħu il-Kunsill tal-Ministri li jiddeċidi kull ħagġa li torġ mill-Unjoni Ewropea. Li dawn niftakru prim-ministru jimur Brasils u jiddu naraw ta' TVM tifijem mill minn Il-ministri jimurru. Il-ministri jimurru f'kull suġġet partikolari tal-ambjent, tal-edukazzjoni, tal-bdiewa. Mela jekk xi ħaġa ħirġa mill-Unjoni Ewropea, mhux ħirġa minn fantasma, ħirġa mill-ministri tagħna stess li approvawha. Ħirġa mill-Prim Ministru tagħna li approva, jew mir kummissjoni l-imbat smur għant il-Konsil tiġi approvata mill parlament. U għallura għawir id n l nies li ma taċħat jajdinna għax l-Unjoni Ewropeja d deċediet Eh, minni l-Unjoni Ewropeja? L-Unjoni Ewropeja għanna l-Ministri taħna ta' kull settur mażolini l-lum il-Partit Laburista. Ma nistaċi mur jina xie ministru tal-Gvern Laburista, sax mur inti, il-Ministru konċernat. Jwek il-bdiewa l-lum għandhom problema fis settur taħħom. Ta' xaħġa li ħatiddeċidid id-dwar l-Unjoni Ewropea, irridi konna li l-ministru konċernat u li l-prim-ministru. Iffukat. Bix jajdu l-għu, u stenna, stenna, stenna. Enzo ħatid provawt għaddu di. Bix ħatid fett għanek li nna. U ħana jidilkom xaħġa ġuħli. Għalix daw la fett jtijġrullum? Jtijġrullum fil-qasam marittimu, jtijġrullum fil-qasam tal-bnidja u ġajjino ħrajn. Għalix manniġ għvern li huwa konċentrazzjoni enormi biex dak li kun ħielek uffet u għalienna. Jajdu, stanna. Tkellem il-Prim-Ministru meta kienu il id-diskussjonijiet rigward il-bdiewa. Tkellem il-Ministru relatat mal bdiewa Meta kienu għaddejjin dawla fuq kolla fuq il-bdiewa, jew għaddu kwieti. Fil-fat il-Ministru Anton um, Revoluxin kienet jindirizza l-bdiewa din il-ġumma, l-għal għallom kem ninsab kontent li fostkom, għed nismakom, u reazzjoni tal-bdiewa kienet jina mredekx fosti biex tismani jissa, jina rittek tiddeċiedi u tkellimni qabel ma tihdet iddeċizjoni. U mux qabel biss irridu nitkellmu qabel, waqt, u fil-moment li kuna dejn iddeċizjoni fil-Unjon Europea, ma tumx fil-odu. U tiddeċiedi ta' meċa ġoliet. ġuliet. Speċa, metta kakunem l-implementazzjoni. Bil-fors, aħna nitkellmu dwar deroga. Id-deroga xini, li jint għat ħaġa. Li ta' fetwa pajis, dak il-pajis jidlu, xoj, stanna naħra, għalix forsi li li ma ta' nix tajjeb din irranġaħili, din ejan amlu ek. Ima fuq daw xa xaħmel il-partaburista fil-gvern? Keril, għabbel il-program konna f'tit u kol fuq il-settur tal-bidja, fuq il-protesta li kienaw anka fuq l-artiklu tal-Sunday Times of Malta li jisset jitkelmu bidrittu kol għalix u għal-ħobza ta' kol-jum taħħom tal-importaturi tal-prodotti agrikoli li reazzjoni tijak, bix wieħed isib bilanċ bejn dawn il-żewċ industri għalix U vera li l bdiewa jitolbu li kunem numru ta, ta' talbiet, fostom per eżempju l prodotti li jitħlu minn barra jkollhom iktar ċertifikazzjonijiet, iktar studi fuqom, imma u koll em prodotti li fil tal bdiewa stess set jammettu li ma jistawx produċu huma. Iġi firri fost il bdiewa semme u kienu tisemmu l bdiewa stess, per eżempju l-avokado, il-kiwi, miex prodott li jistajk ber Malta, il-banana, imma u għaprodott li jidun min barra min Malta. U naħseb dan is settur għal kem ridu l-bdiewa, jem triq tan-nofs fejn iż-żewġ settur ġifri l-bdiewa li kabru Malta u dawk li importaw għandhom poston fis-suq Malti. Il-verità hija li Malta m'għandniex biżejjed, ma nipproduċux biżejjed f'ġurnata tajba Ikkel għall-Maltin koll għallum, iġifieri li jkun hemm settur tal-importazzjoni tal-ikel kemm kem, ikkel frisk u kemm kem, ikel eh, ippakkjat hija importanti ħafna. Issa ma fl-istess ħin irdu naraw, kifet naraw li nipproteġu l-bdiewa tagħna għax jekk jiġri xi ħaġa naraw ġiraw fil-pandemija, kif naraw ġiraw fil-gwerer li qed naraw madwarna, hija importanti li nkunu saċertu punt self-sufficient. Il-kelma self-sufficient hija importanti ħafna f'dan is-settur. Għandna numru ta' setturi, David l-ewwel tkellem fuq id-difiża, għandna numru ta' setturi li huma essenzjali, li huma strateġiċi f'dawk is-setturi l-pajjiż jara li kemm jista' jkun ikun self-sufficient. Għawek naqgħad ma' serje ta' parliamentary questions li saru din il-ġimgħa li ħarġu r-riżultati tagħhom din il-ġimgħa. Insellem il david u l membri parlamentari l kollha l-oħra nazzjonalisti li jagħmlu ħafna xogħol f'dan l-ambitu għax minn dawn il-mistoqsijiet joħroġ ħafna. Wieħed mill-parlamentari nazzjonalisti saqsa l, l ministru lil Antor Nefalo. Kemm hemm bdiewa il bdiewa zdijidu minn 6,500 għal 13,000 mit-2013 sal-lum. ir duppjaw Jem naraw id-dubju tal bdiewa għanedin. din. jista jistajkun li juma uktar li għan umma taħobi mill li huma full-timers bdiewa, Imma l-ministru ma kienx kapaċi jiejidlu l-membru parlamentari Nazzjonali sa kem minnum umma full-time u kem minnum umma part-time. Issa tista' part jiejidli kif ministru li laqqas jaff minu full-time u minu part-time jqassam sew la ta' miljoni li min mill-Unjoni Ewropea biex jara li l-bidja maltija timxil il ddim. Ija diffiċ li minna il-minima statistika ta' dak full-time irdu u hektar minn minu part-time mill-li min għamel erba siġrit fl-alqa biex jmuremmek pala hobby. Da' u ma' ħafna, ħafna, irdu mux kustjoni besta l-Unjoni Ewropea xini ta' għamel. Aħna rridu nkunu kapaċi il-flus li nġibu mill-Unjoni Ewropea inqasmu għam sew u nqasmu għam li din l-industrija essenzjali nkabruwa. Keril, inklus il-gvern, il polisistijaw lokalment. Mux Fl-ħar mill aħħar jina għajjiet, onestament, naħdi, naraw xuħ ċuħ tarraba, mux maħdumin, nixfin, ovjament għanna vera, għasta l-ilma fil-pajistana, għasta xċita. Imma, Hemm il-problema tal-policies li l-gvern irrit idawwar l-ekonomija demjajt li jadin ekonomija tej plass kamanna l-ekonomija tajba imma l-agrikoltura li jappilastru fil-dinja kolla manka fil-Unjoni Ewropea, ma l-tam man zombu bħala pilastru. Mela, ekku, issa ovvjament ta' dwar il-nuq asta ilma emx tista ta' amel issa class water il- hija importanti l-nippuċjaw fuq meta l-Unjoni Ewropea Il-proġetta għadu l Għadu Meta l-Europa tatna 200 miljon, xinu jisir b'dak il-200 miljon? Fej narawon fil-bidja maltija daw il-200 miljon li tatna l-Unjoni Ewropeja fl-axħara s snin? David, il-bilanċ bejn il-bidwi malti u l-importatur. Dik il-kelma li ktibt infatti bilanġ u kont san itkellem aħna l-għu għagħi rridu d il-prodott malti. Li kif li ridu naraw li aħna l-malti jini konna dak il-frott frisk li l-insibuħ mux importat. Issa, jekkum batan nġibu ninġibu aktar, irri tuġibuħ, bil-rispet lejn il-bidwi malti. Issa, kif taj li irdu il namlu għadik? Uh, kontet nisma u der fuq l-screen u jħed li fil qabel kien għalinna my life is potato, kien li li ki <laughs> karwana. U għallek, isma, jiena me nesporta lejn il-patata, lejn, per eżempju, l-Olanda, fħin jitmennom jajdu li uj, Da' jew jowin kella il-prezz ma xina A -x -a -x -a li xtajjeb biex jena nesporta. Għalli għax għandhom taħħom ikollom bizzejed. Għana li l-istess li dun għamlu, konna mentalità fejn nibbilanċjaw dak li għandu bżon nil-konsumatur malti bi prezzijiet raġonevoli. Plus li naraw li l-bidwi malti natuħ lodda bizzejed, natuħ dak kollu li għandu bżon. Per eżempju kien Toni Bezzina qed isaqsi il ministru fil-Parlamentu għallu, isma' għaliex ma tijobx id-diesel u ttieħ d-diesel ikun bi prezz ridot. Għallu, għax qed ngħinuhom fis-solar. Għallu, kif tista' tħaddem it trekter bis-solar. Mela għandna tractors jaħdmu bis-solar. Issa, jekk sa kemm s sassi proċess li jiena s ma nafx bih biex ikollna tractors bis-solar u forsi nibdluhom nagħmluhom bil- bl-elettriku, ma nafx. Imma l-lura kifet nejnu għam bil-bdiwa malti? Kifet nħallu għallura lura dak il-konflitt ta' minista għal pesticidi għax jad barra mill-Europa u għorra jile. Ejja kompromess, ejja nsibu bilanċ. U jena ma' isma dalet jajdu l-importaturi. Jina nifem għaliex il-lum il-politika tal-gvern li kabret il-popolazzjoni. Bil-forsi kollu bżon iktar prodotti. għallura, kemmu tajjeb li l-prodott malti fis-suq u jisipruħu ant il David, misto toqsija interessanti unna l-u b'din għal-ftit reklami. Il-min jimporta għetjajt li il-bdiewa jekk jipruvaw zommu mill li jieġu importati ċertu prodotti min barra min Malta hija sistema mux kompetittiva. Ija mux kompetittiva jew kellet niprufa u nħarsu dak li jtikber fil-Pajistana. Għalli xanna l-interessu koll li dak jidudak il-kilometer zero. Li jinti fil-proċessu koll globali kollu ta' prodotti li ġejjim lokalità lokalita mill il-Pajistijak. Aħna l-għagġa, aħna il-kompetizjoni ija fil-Ewropa. Ćira ħna l-għagġa l li l-duħsib ija li konna il-free market fil europa Għawek għanna kompetizjoni li ġeja minn barra l-Unjoni Ewropea. Issa irridu nifmu li aħna l-ewwel ma rridu huwa dak li huwa Malti dak li u Ewropew. Issa mbagħad wara jekk għandi niftaħ għal niftaħ imma niftaħ bil-aqal. min ma nweġġgħu l l ħadd. min arma nweġġgħu inkisser l-ebda bidwi. Jena nieħu pjaċir li jekk għandek xi ħadd li qed Imma fl-istess ħin qiegħed ukoll jagħmel użu mill-prodott Malti. Jiena nħu pjaċir li fis-supermarket il prodott Malti u mela l kem zon ninsi prodot malti u koll, imma rrit ikun hemm bilanċ. Mhux insib il-barrani biss u l-Malti le, mhux insib prodott li irid daħħal f'pajjiżna l-importatur kif għandu dritt li jagħmel mingħajr ma nsibu wkoll il-Malti. U allura naħseb li il-Gvern irid biex il-bidwi Malti jasal għand il-konsumatur bi prezzijiet tajbin għaliex għandu prodott frisk li aħna pala Maltin nazlu li jilu flok nazlu prodotti uħrajn. U għajja niftakru l-bħafna drab il-prodott Malti u ħafna tijep il-prodott barrani taqbat la rinġa taqsa mawti il maltija dejjem ħafna tijep il-barrani tkun. Iġifiri, jifa, forse tider naqrizbaħ il-barrani jja, forse tider naqrizbaħ. imma jja niftakru u kol, un kferni biex dan il-prodott jider u jidhuru li għu tijep. Ima ħana il-ħamis, mux li għadda taqabel, kelli program ma toni bedzina fu stazzjoni U għad ma' il-ralinċ. Il-ralinċ qed ikkun bil-werqa. U minti ma te kollok bil-werqa, da inti taħseb li uwa l maltija. U ma tistax importa l arinġa bil-werqa, l-ħanġa ħabba maħart u għaffajt uħraj. Ima biex taħmed distinzjoni. Għad nijad, kellim u najt, liftit wara u koll, inqabdu dawn il-prodotti li ġajjien minn bajis najd l-Italja, jers għallija, imma kienet jimbiħ pala Malti. Danu li ma nistaw ħallu ġodan il-pajis. U għallura, hemm fejn irridu li l-gvern jammel xoglu u jiproteġi li l-bidwi Malti. David Karel, ħammorru għal-ftit minuti ta' reklami mana fil-programmana għal-izin nġilur għan n diskutu